Għanna l-Corazon hawnhekk. Avukat, taħdem ta' notar, u xek. Tifla waħdek. Ekku. U bdejt, mux bdejt, insomma rajnik l-ewwel darba jew għaz diversi drabi ma kontu kol tkanta mal-kor ta' Xarabag, skopri. Fil-fat bdejt, l-ewel esperienza fuq television kienet propju għawek. Ġo Xarabag. Kenna ħafna li, seri bdew milaw. Waħda minnom hija Corazon. Ħana raw għada xejn meta kienet f'Xarabag kienet għada żgħira. Tiftakrek? U għet nidħa. Eh? Għalis din il-kanzunetta kan Get You Out of My Head. Illum il-ġurnata teħx kemm nħobb inkanta. U nsejt li kont kantajt emmek. U l-mama tiegħi li għed emmek tajd li dik il-kanzunetta favorita tiegħek għax dejjem tkanta lila, nħobb inkanta veru. 30 sekonda ta' Corazon. Corazon. Corazon, ta' mux tajbet najda laqqas. Le. Iwanka dijet nirnexxi l-nħaw, għajde. Per eżempju, hemm differenza bej Xarabank u Xarabank. U inti qed tajda Xarabank, Corazon, menti suppost tajda Xarabank, Corazon. Ok, mela. Ħanaraw, 30 sekonda ta' Corazon, ta' jebata. Proset. Proset. Corazon, Mystifying Eyes. Mystifying eyes of faces that know pain, often filled with a sense of gratitude. Mystifying eyes that seem to have it all, yet live so full of solitude. Ħanaraw da' xejn issa il-verżjoni Maltija tas-song. Mela jiena l-verżjoni Maltija dedikajta lilek, Pep, għax Lili, tajb. ħassejt nimqanqla. Ija, għandek problemi serji, Rubi. Ejdi. Mystifying eyes, imsaħra b'dawk lajnejn, meta naqbdu jħares lejja, ninsa l-kluni l-bandera sul Brad Pitt, meta jkolli l-Peppi ħdejja. Oġbitek? Ifim, nis-soltu dejjem jak jaqblu ġan. Illum għaw xaħat ta' jaqbad mija. Kontent ħafna. U xek. Fil-fat, Corazon tiġbaħ ħafna l-ommok inti, u għanna li trattijak. U ta' ommok jemmu marom jixxieku. Meta kienet zaħira. Illum hemm edha. Illum għawnek inselmuna, nirringrazzjawa, illi edha maħna, unek. Corazon u Dorti, kontu għamiltu xaħġa ta' sorjiet fl-imkien. Jina u Dorothy konna l-iskola San Luigi Sixth Form fl-imkien. Konna kważi fl-istess klassi. Konna xiftit lezzjonijiet naħseb. Għax kellek Malti. Għanna dal-filmat, fil-fat, u xek. Ketrin, għanna filmat illi juri li l-om it-nej edin jamluwa ta' sorjiet. Edin għawnek jamluwa ta' sorjiet. Xed kantaw emmes. Emmek qed nistunaw. Sisterek, kontet tamlu. Ta' parsi sorita għadhom ma jafu xi kantaw. Issa ħna fil-fat, id-deċidejna li namlu l-Corazon kju kella verament. Mandekx il-vokazzjoni ta' soru, mux hekk? Le, sissa għadu le. Sissa le. Mela naraw kif tkun jekk ikollok din il-vokazzjoni ta' soru, naraw kif tkun. Ħanajdek Sister Corazon. Sister Corazon. Sister Corazon. Corazon. Eh? Corazon.